Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa skont l-intenzjoni tal-familja Bezzina. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri għaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina, għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla Missier, inti bat fid-dinja l-kelma tal-verità u l-Ispirtu tal-Qdusija u wrejtna il-misteru tiegħek tal-għaġeb. Għatina li nistqarru il-fidi vera billi nemnu fit-Trinità qaddisa u naduraw lill-Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien Mosè qam filgħodu kmieni u tela fuq il-muntanja tas-Sinaj kif ordnalu il-mulej u ħa f'idejh iż-żewġ twavel tal-ġebel. Imbagħad il-mulej niżel fi sħaba u waqaf hemm ma' ġenbu u x-xandar l-isem tal-mulej. U l-mulej għadda minn qudiemu jgħajjat, Jahwe, Jahwe, Alla li jader u jħenn, tqil biex jada u kbir fit-tieba u l-fedeltà. Mosè minnu fih inxteħet għal wiċċu fl-art ta' qima u qal: jekk jien tassew sibt ħniena quddiemek, Sidi, ħajjiġi Sidi ġo nofsna nitolbok, għax dan hu poplu rasu jibsa. Aħfrilna ħżunietna u ħtijietna u ħudna b'wert għalik. Il-kelma tal-mulej lill-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int mulej Alla ta' missirijietna flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek ismek qaddis u imsebbaħ ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int fit-tempju tas-sebħ imqaddes tiegħek ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int li qiegħed fuq il-koribini li ħarstek tinfet l-abbissi ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int fil-wisa kollu tas-sema ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Eluq it-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, ifirħu, ħabbirku għal perfezzjoni, isimgħu milli wieħed jgħidilkom, kunu ta' fema waħda, żommu isliem u Alla tal-imħabba u sliem ikun magħkom. Amen. Ħuti, ifirħu, ħabbirku għal perfezzjoni, isimgħu milli wieħed jgħidilkom, kunu ta' fehma waħda, żommu isliem u Alla tal-imħabba u sliem ikun magħkom.
Selmu lil xulxin bewsa qaddisa. Il-qaddisin kollha jselmulkom. Il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ikunu magħkom il-koll. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, lill-Alla li ju u li kien u li jagħti rejt jiġi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħabb id-dinja li tal l-ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat għax ma jemminx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Krista. Illum fis-sena liturġika tal-Knisja tiġi jiċċelebrata s-solennità tat-Trinità Qaddisa. Però dejn mhijiex festa li tiġi ċċelebrata darba fis-sena. Dan il-Knisja tagħmlu sempliċement biex iġġalna nirriflettu dak li aħna ngħixu ta' kuljum fil-ħajja tagħna. Għax il-ħajja tagħna hija kontinwament biex ngħidu hekk imdaħla maġuna fil-ħajja tat-Trinità Qaddisa. Wieħed mill-ewwel orrief tal-Knisja, Tertuljanu, ixebbaħ il-ħajja tan-nisrani maħuta li tom fl-ilma. Kien iħobb jgħid in-nisrani huwa bħal ħuta li kontinwament tom u tieħu l-ħajja fl-ilma li huwa l-imħabba ta' Alla. Tantu hekk li anke arkeoloġikament dan nistgħu narawh f'wieħed mill-bastisteri antiki li hemm ġewwa t-Tunisija, fejn hemm battisteru f'forma qiegħed ta' qabar ħofra mniżżel fl-art bit-tirġien biex tinżel u titla', imma mbagħad il-qiegħ tiegħu li huwa kollu mużajk qiegħed kollu impitter bil-mewġ tal-ilma u l-ħut jowm fih. Għaliex qed ngħid dan? Għaliex ħafna drabi jeżjes aħna x'in nisemgħu il-kelma il-misteru tat-Trinità. Mill-ewwel nirraġunaw u ngħidu dak misteru, dak ma nistax nifhmu, mena ma jgħodx għalija. U ma nagħtuhx l-importanza hekk kbira. Però għal San Pawl jgħallimna fl-ittri tiegħu jgħidilna li l-misteru ma jfissirx xi ħaġa li inti ma tistax tifhem, imma jgħidilna li l-misteru b'misteru jfisser il-ħsieb li kien moħbi fil-moħħ ta' Alla li kien sa minn dejjem għand Alla issa ġie muri lilna, jużi l-kelma rivelat lilna permezz ta' Kristu. Mela l-misteru tat Trinità x'inhu? X'ifisser?
Ma jistax ikun li aħna noqogħdu nirraġunaw, imma rridu nagħmlu mhux raġunar, esperjenza tal-imħabba ta' Alla. Sakemm noqgħod inġejb ħafna prinċipji u ħafna filosofiji, ma nasalx. Imma lil Alla insir nifmu meta jien bħal dik il-ħuta nowm fl-ilma. Nowm fl-imħabba tiegħu. Il-Alla ma nistax nifmu, imma l-Alla nista' nesperjenzah. Hawnhi id-differenza. Araw infatti anke il-qari tal-lum kemm jurina dan, iż-sbuħija ta' kif il-bniedem jista' jħoss għalkemm ma jarax lill-Alla wiċċ imwiċċ, imma jista' jħoss il-preżenza ta' Alla lid-dawr. Fis-Salmi għandna dik l-espressjoni sabiħa bħal mantar li jagħtieni, li geżwirni. Għandna l-eżempju ta' sħaba li tagħti il-preżenza tat-tempju. Għandna hawnhekk l-ewwel qari tal-lum l-esperjenza ta' Mosè. Ma ninsewx li għallut li tara l-Alla ifisser ħajikkaġunalek il-mewt, ħatmut, għax il-Alla ħadd ma jista' jarah wiċċ imwiċċ minħabba il-kobor tiegħu. U Mosè jistqar hekk meta jħoss il-preżenza ta' Alla u Alla jirrevela ismu. X'inhu Alla? Jahwe. X'inhu dan Alla? U jirrieħ il-Mosè min hu Alla u jgħidlu Alla li jader u iħen. Alla li tqil biex jadab u kbir fit-tieba u fil-fedeltà. U quddiem din ir-rivelazzjoni ta' Alla, Mosè jħares lejh u lejn il-poplu. U jara distinzjoni kbira, jara differenza kbira bejn Alla li jader u iħen, bejn Alla li jdum biex jadab, bejn Alla li huwa kbir fit-tieba, bejn Alla li huwa fidil u l-mod ta' kif jgħix il-poplu. Il-poplu li jodos fi ħżunitu. Il-poplu li dejjem igerger kontra Alla. Il-poplu li mu kuntent qatt. Il-poplu li jrid il-provi biex jemmen. U Mosè quddiem dan Alla li huwa kbir f'imħabbtu jagħmel dik it-talba tas-sew sabiħa. Jekk jien sibt tas-sew ħniena quddiemek, Sidi, ħajjiġi Sidi ġo nofsna nitolbuk, għax dan huwa poplu ta' rasu jibsa. Aħfrilna ħżunietna u ħtijietna u ħudna bwerta għalik. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Kull familja dolodu, kull wieħed minna nerġgħu nirripetu lil Alla din it-talba. Mulej, int li jint kbir fit-tjubitek, li aħna żibna ħniena quddiemek, ejja f'nofsna, ejja fil-familji tagħna nitolbuk. Għaliex aħna poplu midneb. Ħafna drabi inżilna fil-fond tal-ħażen tagħna. Ħtijietna huma kbar. Imma int mulej, ħudna int b'wirt għalik. Xi fisser dan il-wirt ta' Alla? Mhuwiex il-wirt ta' xi flus, ta' xi għalieqi, ta' xi postijiet, imma jiena niret l-imħabba tiegħu. U hekk jiena jkolli is-sliem, il-paċi. Jiena ngħix fil-kwiet, kif jgħid il-Malti insib posti. Jiena nkun kuntent l-ewwel qabel kollox miegħi innifsi u ma dawk kollha li hemm madwari. Dan huwa il-misteru tat-Trinità eżjes.
mhux il-misteru li noqogħdu nargumentaw fuqu, imma il-misteru li jinduqu, li nixorbu, li nieħdu fina, namlu esperjenza tal-imħabba ta' Alla. Infatti dan kollu Ġesu innifsu jerġa' jirrepetih illum fil-Vanġelu lil Nikodemu. Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda ikollu il-ħajja ta' dejjem. U eżies, il-ħajja ta' dejjem ma tibdiex x'kien immutu, il-ħajja ta' dejjem tibda minn issa. Minn kemm jien u int kapaċi nidħlu nawmu fil-preżenza ta' Alla li jdawwarna bl-imħabba tiegħu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jew għalhekk ħuti nistqarru il-fidi tagħna f'dan Alla li huwa kbir f'imħabba tiegħu u fil-fedeltà tiegħu lejna u ngħidu: jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela' is-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum minn weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew ħatkun it-talba tagħna, it-talba li jagħmel Mosè lil dan Alla. Ejjew fi skiet ta' qalbi nitolbuh u ngħidulu: Mulej, la aħna ħsibna ħniena quddiemek, nitolbuk, ejja f'nofsna, imlina bil-paċi tiegħek, għax żunietna huma kbar. Aħna poplu ta' ras jibsa, poplu li aktar ma jħares il-barra minnu ħafna drabi nisbaljaw u nħarsu lejna nfusna. Kun int Mulej kbir f'imħabtek lejna fit-tiba tiegħek u żommna bħala l-wirt tiegħek biex fina u madwarna il-koll kemm aħna ngħixu fil-paċi u s-sliem tiegħek. U flimkien nistqarru u ngħidu: Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen.
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għad tifħi glori ta' ismu, għal tiġittan tal-Knisja għazza kollha tiegħu. Mulej Alla tagħna, għaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna għaddejja tiegħek. Aħna u nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minna stess offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Ma' ibnek il-waħdini u ma' l-Ispirtu Santu, int Alla wieħed, int mulej wieħed, għax mhux waħda il-persuna imma fit-tliet persuni in-natura hija l-istess waħda. Għax dak li jien tarraftna u aħna nemnu dwarek, nemnuh l-istess dwar ibnek u xejn inqas dwar l-Ispirtu Santu. Hekk fl-istqarrija tal-fidi, fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem, naduraw tliet persuni f'natura waħda, magħżulin minn xulxin u indaqs fil-kobor. F'dan il-misteru ifaħruk l-anġli u l-arkanġli, il-kerubini u s-serafini, li ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu u jtennu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewijiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ora ta' smewijiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewijiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina il-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu,
kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jehuti, immexxija mill-Ispirtu, narfu l-imħabba ta' Alla l-Missier li waslet ilna u ġiet murija lilna fi Kristu u ngħidu: Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jsoqlix tħol taħt is-saf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ejjew fiskiet naduraw il-preżenza ta' Alla fina u flimkien namlu it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien ninaqat miegħek, ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, qawwina fir-ruħ u l-ġisem
bis-saħħa ta' din it-tqarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni f'Alla wieħed minn dejjem ta' dejjem. Amen. Nagħmlilkom xi avviżi importanti. Kif tafu, minn nhar il-Ħadd li ġej, festa tal-Corpus Domini, se nerġgħu niftħu il-knejjes tagħna biex nkunu nistgħu niċċelebraw l-Ewkaristija flimkien. Però dan mhux nieqes minn ċertu regolamenti. L-ewwel qabel kollox ma nistgħux niġu il-Knisja kif konna u nkunu ħafna nies. Il-bankijiet tal-Knisja ġew imwessejn skont il-miżuri u għalhekk in-numru ta' persuni li tilqa' il-Knisja s-santwarju huwa dejjem aktar minimu. U għalhekk biex nagħtu ċans lil kulħadd qegħdin nagħmlu b'dan il-mod il-quddies tal-Ħadd sejjer ikun hekk. Filgħodu fis-6:15 ta' filgħodu, imbagħad fit-8 ta' filgħodu u mhux fit-8:30, fit-8 ta' filgħodu sejjer ikollna quddiesa barra fuq it-suntier tal-Knisja. Dan qed immexxu l-quddiesa b'nofsija biex hekk ma nkunux taħt il-qilla tax-xemx. Imma kif tafu fuq it-suntier tal-Knisja jistgħu joqogħdu ħafna aktar nies, dejjem inżommu id-distanza ta' 2 metri bejn wieħed u ieħor u hekk tistgħu aktar tiċċelebraw flimkien il-quddiesa. Il-quddiesa tat-8 ta' filgħodu fuq it-suntier tas-santwarju. Imbagħad ikollna quddiesa oħra fis-santwarju fil-10 u fil-11:15. Dawn ikunu dejjem ġewwa fis-santwarju. Meta qabel tidħlu fis-santwarju, kulħadd jiġi tittieħedlu id-deni biex naraw it-temperatura tiegħu, kif ukoll huwa mitlub li jkun liebes il-maskra jew il-visor u imbagħad joqgħod fil-postijiet li huma indikati. Fil-għaxija però il-quddiesa ħanamlu quddiesa oħra fuq it-suntier, dan dejjem kull nhar ta' Ħadd, mhux fil-5 imma fis-6:30 ta' filgħaxija. Biex hekk aktar nies ikunu jistgħu jipparteċipaw u jieħdu sehem f'dejn il-quddiesa. Nagħmlilkom appell importanti. Biex dan nistgħu nagħmluh għandna bżonn ukoll l-għajnuna tagħkom. Għall-inqas għandna bżonn ta' 2 persuni għal kull quddiesa biex għall-inqas il-quddies li jsir ġewwa l-Knisja. Biex ikollna persuna li tkun libsa anke il-maskra jew visor biex tieħu it-temperatura, persuna oħra li turikom fil-Knisja fejn għandkom toqgħodu. Imbagħad meta l-Knisja tkun imtliet, ħadd ma jkun jista' jidħol ġewwa imma jista' jibqa' fuq it-suntier. U għalhekk appellalkom biex min lest li joffri din l-għajnuna ifittex ikellimni malajr. Avviż ieħor nixtieq nirringrazzjakom tad-donazzjonijiet li qegħdin tibagħtu għar-restawr tal-kwadru tal-Madonna ta' Pino. Ħajjiftħu l-knejjes u ftit ieħor anke l-Madonna ta' Pino se tkun hawn fostna. Biżbuħija kollha tagħha wara r-restawr li qiegħed isirilha. Għalhekk inħeġġiġkom biex tgħinuna f'dan ir-restawr. Dan tistgħu tagħmluh billi tibagħtu ċekk pagabbli Santwarju ta' Pino, imbagħad l-adress l-indirizz Santwarju ta' Pino, Triq ta' Pino, Arp Għawdex. Dan qed nitolbulkom biex aħna wkoll dawk l-ismijiet kollha li qegħdin toffru d-donazzjonijiet tagħkom se jkunu mniżlin fil-lista tal-benefatturi li għalihom kull nhar ta' Sibt issir il-quddiesa. Jiena ċert li l-Madonna tkompli tħarriskom u tberikkom kif dejjem għamlet magħna.
għaliex hi l-Om tagħna tas-sema. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Poġġu il-familji tagħkom f'riġlejn Omna Marija u nsellmula flimkien. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija Umm Alla, itlob għalina mill-imbien, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mill-imbien, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mill-imbien, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej morru u għejxu fil-paċi u fl-imħabba ta' Kristu. Madonna